Charles Muscat il-Pips mhux biss inħafrulu 10 snin ħabs mill-25 li weħel imma med 9 snin mill-pruġinerija fl-Isptar Monte Carmeli miflok fil-ħabs. Il-ġurnal L-Orizzont żvela kif allegatament kien il-Pips stess li għamel pressjoni biex il-kumplament tas-sentenza tiegħu jagħmilha f'Ħattart u mhux f'Kordin. Raġuni seta' tkun li l-ħinijiet tal-viżitaturi u l-privileġġi li hemm f'Monte Carmeli huma ferm differenti minn ta' Kordin. Jirriżulta li kontra regolamenti tal-ħabs meta l-Pips kien fl-Isptar Monte Carmeli, qarib tiegħu kien joħodlu l-umbrellel tal-baħar biex joqgħod jirranġhom u jsewwi fihom. L-Orizzont jgħid li l-arranġament kien sar bil-barga ta' manager li jmexxi t-taqsima. Wara li f'Settembru 1999 instab ħati bil-qtieta 2 min-nies, il-Pips weħel 25 sena ħabs. Imma fil-25 ta' Lulju li għadda inħeles mill-pruġinerija wara li nħafrulu 10 snin għaliex intqal li kellu kondotta tajba. Kemm dam il-ħabs il-Pips instab pożittiv għad-droga u issa qed jistenna biex jgħaddi ġuri fuq akkużi ta' importazzjoni ta' waħda mill-akbar konsenji ta' droga. Il-Gvern permezz tal-Ministru Karl Mifsud Bonnici qed jiġġustifika l-ħelsien ta' Charles Muscat għaliex qal il-priġunier għamel 2/3 tal-ammont totali ta' ħabs li kellu jiskonta. Fl-aħħar sigħat kien żvelat kif il-gwardjan tal-ħabs Patrick Xwiereb jinsab sospiż mix-xogħol għaliex qed jiġi interrogat mill-pulizija wara li sar magħruf li kellu kumpanija privata ma' iben il-Pips.